يشلفونا المحبة نترفنا تينا الفرج نصحح الروح اسمع طالبنا تحرس شلين كتيتنا ينزل خدينا ردي لنا الهلسين ايا فينا بشبوهنا بلاختيا تعيش الحياة ننسينا مزنين فلسم tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħutu nixtieqilkom minn qalbi l-għodwa tajba, illum eżis ħutu ma ninsewx hija l-ewwel ġimgħa tax-xahar u xekk. L-ewwel ġimgħa wkoll fl-Avvent imqaddes. Kemm kienet sabiħa id-drawwa qaddisa li kellhom missirijietna li jħarsu l-ewwel ġimgħa tax-xahar u xekk. Kienet ġurnata li fija ifittxu jieħdu sehem fil-qudiesa u jitqarbnu, jersqu lejn is-sagrament tal-qrar u ifittxu ftit adorazzjoni. Ejjew eżis ħuti dawn id-drawwiet qaddisa ma ninsewhomx għax huwa d-drawwiet qaddisa li jibnuna l-affarijiet ta' darba kultant jekk ma jibdlux ir-rutina tagħna ta' kuljum ma jibdluniex. Ovvjament, drawwa rridu nqogħdu attenti ma nispiċċewx nagħmluha b'mod spontanju qisu tagħmilha ma tkun tfisser xejn għalik. Wieħed irid joqgħod attent minnha, però b'daqshekk ma jfissirx li d-drawwa tajba mhix xi ħaġa tajba, u x'hekk hija qaddisa, hija ħaġa qaddisa minnha nnifisha. U għalhekk nagħmel appell minn qalbi biex nerġgħu niskopru sbuħija tal-ewwel ġimgħa tax-xahar. Kien Ġesu stess, u stek meta kellem l-Santa Margherita Marija Alacoque ħeġġiġha għal dawn id-devozzjoni tant sabiħa. Hija għalhekk nitħejjew kif jixraq eżis ħuti għal din l-Ewkaristija mqazza billi nieqfu ftit fiskiet, nidħlu ftit fina nfusna b'umiltà nitolbu maħfra lil Mulej. Int li lqajt b'imħabba kbira l-indiema ta' Pietru Mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil ħallil it-tajjeb Kristu ħniena. Int li tidħol għalina midinbejn quddiem il-Missier Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħħuna Aldo Barboni. Nitolbu. Anqal Mulej, is-seta tiegħek u ejja ħarisna u bijet minna t-tiġrejb u li qiegħed jeddidna minħabba dnubietna u ħlisna u salvana minnu int li jintalla u tgħix u s-saltan ma' Alla l-Missier flimkien ma' l-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-Mulej Alla, ftit ieħor jerġa' jsir bħal ġnien il-Lebanu u l-ġnien jitqies bħal mażġar u dakinhar it-torox jisimgħu kliem il-ktieb u meħlusin mis-swiet u dlam għajnejn lumja jaraw u l-imsejknin jifirħu fil-Mulej u l-fqajrin fost il-bnedmin jaqbżu bil-ferħ bil-qaddis ta' Iżrael. Għax it-tiran qab u l-insolenti intemm u tqaċtu daw kollha li jfittxu id-nawwa li jwaqqgħu l-ħtija fuq ħaddieħor u jonżbu n-nassa lill-imħallef fil-bieb u jwarbu l-ġust għal kull xejn. Għalhekk dan jgħid il-Mulej u li feda lill-Abraham lid-dar ta' Ġakob. Ma jistħix aktar Ġakob u wiċċu aktar ma jisfarx, għax meta jara lill-uliedu l-opra ta' jdejja f'nofsu
iqadsu ismi, iqadsu l-qaddis ta' Ġakub u jibżaw minn Alla ta' Iżrael u dawk li jiżbaljaw fruhom jiksbu id-den u dawk li jgemgmu jiksbu it-talim. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi minn min għandi nibża. Il-mulej hu il-ken tiegħi u d-dimmin għandi nitwerwer. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej, ħaġa waħda infittex li nammar f'dar il-mulej tul il-jiem kollha ta' ħajti biex nitaxxa bil-ħlewwa tal-mulej jien u nħares lejn it-tempju tiegħu. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħu. Nemmen li għad nara it-tieba tal-mulej fart il-ħajjin, it-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek, it-tama fil-mulej. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ġej u ħorġu l-qawħ u id-dawl tad-dinja. Alleluja, Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, waqt li Ġesu kien sejjer minn hemm, marru warajh żewġ omja jgħidu u jgħidu: bin David ħenna għalina. Meta mbagħad daħal id-dar, l-omja resqu lejn Ġesu u Ġesu qalilhom: Temmnu intom li jien nista' nagħmlu dan? Qalulu iva mulej. Imbagħad missilhom għajnejhom u qal: mela ħajsirilkom skont il-fidi tagħkom, u għajnejhom infetħulhom. Ġesu iddibhom bisħieħ u qalilhom: qisu li ħadd ma jsir jaf b'dan. Iżda dawk ħarġu u bdew ixerdu l-fama tiegħu ma' dak il-pajjiż kollu. Il-kelma tal-mulej. L-wieħed eżisħuti jkun ama hija problema miżejra, nistgħu nimmaġinaw, forsi xi ħaġa li kulħadd jibża minnha, nimmaġinawx hekk. Ovvjament id-dawl huwa xi ħaġa importanti ħafna fil-ħajja tagħna. Kien kunu fid-dlam jekk xi darba ikun bil-lejl u jaqta' d-dawl nafu kif inħossuna. Inħossuna mifxulejn, mhux hekk? Però l-ama fil-Vanġelu ma jfissirx biss eżisħuti l-ama tal-għajnejn tal-ġisem. Wieħed jista' jkun jara id-dawl ta' din id-dinja, iżda jkun ama għal ħafna affarijiet oħra. Pereżempju, wieħed jista' jkun ama għal ħtiġijiet ta' ħaddieħor. Wieħed jista' jkun ama għan nuqqasijiet tiegħu ma jintebaħx bid-dnub tiegħu eżisħuti. Allura wieħed jista' jkun ama f'diversi aspetti. Wieħed jista' jkun ama eżisħuti u forsi hija l-iktar problema kbira għax ma jesperjenzax, ma jarax il-qawwa tal-imħabba tal-Alla taħdem f'ħajtu u permezz tiegħu eżisħuti. Ninsabu f'dan iż-żmien għażejs tal-Avvent. Avvent kelma u xekk li tfisser stennija, qed nistennew xi ħadd li ġej. Forsi l-ewwel ħaġa li tiġi f'moħħna u forsi ħafna minna l-unika ħaġa li tiġi f'moħħna hija li qed nistennew il-miliet, qed nistennew iċ-ċelebrazzjoni tal-miliet. Però eżisħuti tajjeb ħafna nżommu f'moħħna li l-Avvent fih żewġ partijiet. L-ewwel parti tal-Avvent mill-ewwel ħadd tal-Avvent sas-16 ta' Diċembru, il-Knisja tistedinna nistennew il-mulej li ġej fl-aħħar taż-żmien.
jew fl-aħħar ta' ħajjitna, eżis ħutej. Mhux fl-aħħar ta' żmien ifisser fl-aħħar tad-dinja li ma nafux meta ħajjiġi, imma fl-aħħar tal-mixja tagħna fuq din l-art li llum jew għadha tittiġi iddum ftit iżjed jew ftit inqas, imma kull wieħed u waħda minna ma jridux jgħaddu ħafna snin, irid jaffronta dak il-mument l-iktar importanti tal-eżistenza kollha tagħna, eżis ħutej, u x'hekk. U allura jekk irridu ta' bil-ħaq qudiemna għan-nażla inkredibbli li jeħtieġilna nagħmlu ta' eżis ħutej. Jew aħna ngħixu l-avvent ħsiebna biss fl-affarijiet tad-dinja u nkunu qawmja għal dak li jiżjed importanti. Naħsbu fil-parties u naħsbu fl-ikliet u naħsbu fir-regali u naħsbu fit-tiżjien, mhix qed ngħid li dan ħażin, imma kikun waħdu ikun aljenazzjoni eżis ħutej u jagħmel iktar ħsara milli ġejt. Allura il-mulej illum qed jistedinna jgħidilna tħejja biex tilqa' l-mulej meta jerġa' jiġi. Kun lest, irrifletti, isma' l-kelma tal-Alla, isar dik il-kelma famuża li smajna l-ħadd l-għadda fl-Evanġelju. Il-kelma isar kif konna ngħidu xi tfisser, ma jfissirx ma norqdux, letteralment hekk tfisser, imma jfisser ma nintelqux, ma neħdux il-fidi tagħna for granted. Isar ifisser inwarbu d-nubiet tagħna. Isar ifisser nisimgħu l-kelma tal-Alla, isar ifisser nieħdu sehem fil-quddiesa. Nixtieq nagħmel challenge lil kull min jista' jisma' quddiesa iżjed barra nhar ta' ħadd. Forsi anke kuljum, għalmenu matul l-avvent, kemm tkun ħaġa sabiħa. Naħseb l-aqwa mod li bih nistgħu nitħejjew għall-mulej biex nilqgħuh hija l-quddies eżis ħutej. Tisar ifisser tersaq lejn is-sagrament tal-qrar, forsi jekk ilek ma tersaq. Tisar ifisser tkun onest miegħek innifsek quddiem Alla eżis ħutej, però l-aqwa fuq kollox tisar tafu xi tfisser? Tħobb, taħfer, titlob maħfra, eżis ħutej, tħobb kif ħabna l-mulej. Eżis ħutej nistgħu nagħmlu ħafna affarijiet sbieħ fil-ħajja ma jkunu jfissru xejn mingħajr mħabba. Ma jkunu jfissru xejn mingħajr mħabba. Jekk jiġi l-miliet u niċċelebraw ħafna imma ma nħobbux iżjed, nkunu tlifna kollox, eżis ħutej. Nkunu tlifna kollox. Nkunu x'inkunu fil-ħajja u nagħmlu x'nagħmlu, jekk dak li nagħmlu ma nagħmluhx b'imħabba vera, ikun kollox u x'hekk melħ li qata u dawl moħbi, eżis ħutej kif jgħidilna l-mulej. U għalhekk il-mulej Ġesu illum rridu nitolbuh minn qalbna biex jenna ħalli l-avvent dan iż-żmien tant sabiħ ta' grazzja, forsi wieħed mill-isbaħ żminijiet tas-sena, ma nitilfuhiex din il-grazzja li l-mulej jrid jagħtina, eżis ħutej. U għalhekk kull wieħed u waħda minna rridu nirriflettu. Jiena qed nisar, jiena qed nistennieh il-mulej. Ħanżejjen id-dar ma jimpurtax u nixtri rigali u naħseb għall-ikliet. Imma l-ewwel post f'ħajti tkun ir-relazzjoni tiegħi miegħu u l-imħabba tiegħi lejh u lejn l-oħrajn. Ejjew nitolbuh bil-qalb lill-mulej eżis ħutej illum biex din il-grazzja tant għażiża tal-avvent ma naħduhiex for granted, infittxu li niskopruha, insiru nafu kemm grazzja għażiża u sabiħa biex hekk inkunu nistgħu nilqgħuha u ngħixuha fil-milja tagħha. Alla tagħna ġej biex iżur il-poplu tiegħu fis-sliem. Nitolbuh jagħtina d-dawl biex narfuh u nilqgħuh bil-ferħ fil-waqt li ngħidu ejja salvana mulej flimkien. Għar-reliġjużi biex il-ħajja tagħhom tkun ta' bil-ħaq dawl u kuraġġ għall poplu tiegħek nitolbu ejja. Għal pajjiżna biex inħossuna responsabbli li nieħdu ħsiebu u nipproteġu l-ħolqien tiegħek nitolbu ejja. Għal ħabsejn u għal kull min jagħmel ħsara lis-soċjetà bis-serq u l-vjolenza biex jiltaqa' mal-grazzja tal-Alla u jibdel ħajtu nitolbu. Għalina li rċevejna d-dawl tal-fidi fil-Magħmudija biex nikbru fl-għarfien tal-kelma tiegħek nitolbu. Ħanitolbu biex iż-żvjaġġ tal-Papa li sar fit-Turkija u fil-Lebanon verament il-ġid li ħareġ minnu
u xejn dik iż-żerrija li nżeret ta' tama, ta' paċi, ta' bilħaq timbet u tagħti ħafna frott. Ħan nitolbu għal paċi fid-dinja, mod speċjali fl-Ukrajina, fl-art imqazza fis-Sudan u f'ħafna postijiet oħra fejn hemm il-ġried u l-inkwiet. Per eżiskuti ma nistgħux ma nitolbux għal pajjiżna biex dan iż-żmien għażiż li ġej fuqna ma naħluhx. Nkunu naħluh jekk naħsbu biss f'dak li hu materjali. Ħan nitolbu għall-anzjani, għall-morda, għal persuni bi bżonnijiet speċjali, daw kollha li għandhom ir-responsabbiltà qaddisa li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, għal dawk kollha li jitolbuna nitolbu għalihom, u għal dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna ma nistgħu qatt ninsew persuni li forsi bħalissa jħossuhom għaddejjin minn xi mument mudlam tal-ħajja, minn xi mart, forsi anke mart mentali, depressjoni, b'xi mod kull bniedem li bħalissa jħossu msammar mas-salib illum il-ġimgħa. U nixtieq nitlob minn qalbi wkoll biex hekk id-devozzjoni tal-ewwel ġimgħa tax-xahar nerġgħu niskopruha u niskopru sbuħija tagħha u nwassluha lil xulxejn. Ħanieqfu ftit fiskiet u b'fiduċja kbira fil-mulej nofrulu t-talba tagħna minn idejn l-Om tagħna Marija. Ejja mulej u la tiddawwarx. Kun int id-dawl tagħna l-koll li qed nistennew bit-tama, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna il-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedmu quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li se jrid noffrulek. Naddafni mulej minn żuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier jista' kollox. Il-qamulej, it-talb qum li tagħna u s-sagrifiċċju li qegħdin noffrulek u fejn ma jwasslux il-merti tagħna, għatina l-għajnuna int fil-ħniena tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej missier qaddejs. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jint ħejjejt minn qabel u fetħilna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-der il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla eda. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej osanna fil-għoli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej, int lajn ta' kull dusija,
Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien issejjinata biex minn rajh ibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom wal bnedmejn kollha għal maħfra ta' dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan il-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-farħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek missier il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papaljon, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, l-għaddej tiegħek Aldo Barbone. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġ l-Immakulata u Malla Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien ma' l-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis ħuti tafu x'inhu l-ikbar sfida li għandna fil-ħajja, bl-Ingliż ngħidu l-ikbar challenge li għandna l-kol kemm aħna fil-ħajja, irrespettivament tal-vokazzjoni tagħna. L-ikbar challenge hija l-imħabba. Tantu hekk li Alla fuq hekk se jiġġudikana. Kont bil-ġuħu tmajtuni, kont bil-aċċu sqejtuni, jew Alla ħares qatt bil-maqlub. Allura l-ikbar sfida li għandna aħna żiskuti matul dan l-avvent hija li neżaminaw lilna nfusna, naraw fejn qed infallu fejn tidħol imħabba u nitolbu l-Alla jibdilna u jagħmilna dejjem aktar nixbħu lil Ġesu. Infatti l-Ewkaristija dak hu l-iskop tagħha. Nirċievu lil mulej biex ngħixuh fil-ħajja tagħna ta' kuljum fl-imħabba vera, sinċiera, fl-imħabba umli. Dik l-imħabba li lesta taħfer u titlob maħfra. Dik l-imħabba li ma toħloqx suspetti u ma tfesfesx, u x'vera. Rridu nqogħdu ħafna attenti jeżiskuti biex ngħixu l-imħabba mhux kif tippreżenta d-dinja xi ħaġa tal-qoxra ta' barra, ma dik l-imħabba li jridna ngħixu l-mulej. Ejjew ngħidu din it-talba tanta għażiża, però fuq kollox nitolbu l-mulej jagħtina grazzja li ngħixuha fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna
biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħaresx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li ser nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewtija kif rid minnek il-Missija, b'dan il-ġisem d-dem għad-distijek, eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek, tħallini qatt ninferret minnek. Danu l-ħaruf Talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha, ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, niżdejt kelma waħda u ruħi tkun mfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal-ħajja ta' dejjem. Dem ta' Kristu jħarisni. Grazzi mulej ta' din l-Ewkaristija, grazzi ta' dan l-avvent mulej. Grazzi tal-li tiġi fil-qalb tagħna. Tagħmel il-qalb tagħna miliet, ferrieħi, kull meta nirċevuk. Ħanieħdu ftit il-karta tat-talba ta' wara tqarbin tal-avvent, ħanejduha flimkien kif ġobkom ummu bil-wieqfa. Ejja fostna mulej u ibqa' magħna, waqqaf fostna t-tinda tiegħek, qed nistennewk bil-ħerqa għax għandna bżonnok sħiħ. Ejja u ġib miegħek il-faraġ lill-morda tagħna, il-maħfra lil dawk li draw fil-vizzju, id-dawl lil dawk li tilfu t-triq,
Ejja mulejja ġbridna u intlaqna, it-tama tagħna ntfiet, il-ġustizzja tagħna tħamġet, m'għadniex nafu nistennew, nsejna l-koll il-kuluri tal-paċi u tlifna l-gost u l-ħajra tas-sabiħ. Fakkarna għal darb'oħra li aħna l-koll aħwa u liet maħbuba tal-Missier. Ejja mulej Ġesu. Nitolbu. Issa li ħadna dan l-ikel tas-sema, fiċ-ċokun tagħna nitolbuk mulej biex bis-sem li nieħdu f'dan il-misteru tallimna nqisu bil-għaqal is-siwi tal-ħwejjeġ tad-dinja u norbtu qalbna mal-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu sirna. Nixtieq nitlobkom matul dan l-avvent, hekk aħna li qegħdin hawnhekk fil-Knisja, intom li qegħdin tieħdu sehem fil-quddiesa permezz tal-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali, matul dan l-avvent ejja ngħidu stiema u qaddisa 3 darbiet kull skużawni, stiema u qaddisa għal 3 darbiet fġieħ 3 ijiem li l-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar. U noffruhom, ngħiduhom kull jum matul dan l-avvent, noffruhom għal dawk ħutna li matul dan għal-miliet ħutna Maltin wawċejn. Forsi m'għandhom l-ebda ħsieb li jgħixu b'mod nisrani, li jersqu għal-qrar, għal-quddies. Nitolbu għalihom iżis ħutix il-grazzja talla hija ħafna iktar qawwija mid-djufija u mid-dnub tagħna l-bnedmejn. Ħanibdew mill-lum, ħanejduhom flimkien u noffruhom għal dawk ħutna li forsi huma xi ftit imbegħda u li m'għandhom l-ebda ħsieb li jgħixu l-miliet b'mod nisrani. Stiema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Stiema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Stiema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalif did-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem bżonn. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-kol.